Il-Partit Nazzjonalista permezz ta' għajnuna mingħand ta' kumitati sezzjonali u kif ukoll il-programm ta' Net Television ġimgħa b'ġimgħa irnexxielu jiġbor qatt ta' oġġetti essenzjali biex il-ħamis wara nofsinhar stgħu jittieħdu fil-kumpless tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar, għajnuna li se tmur għaż-żoni li ġew milquta mit-terremot qawwi tal-ġimgħa li għaddiet. Fil-post tkellimna mal-ambaxxatur tat-Turkija f'Malta Erdenis Xen li ringrazzja lill-Partit Nazzjonalista u lill-poplu kollu għal dan il-ġest. With the help of generous Maltese people, our friends, our citizens, Turks living in Malta, and Maltese citizens and all other people living in Malta have generously donated and helped us pack and send them. So we have been sending them by air, by sea, whichever available means are available. So I cannot thank enough Malta. You have a big heart, and we cannot thank you enough. Net News itkellem ukoll ma' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino fejn spjegana kif meta jiġru avvenimenti bħal dawn dejjem jidher kemm hija kbira l-qalb ġeneruża tal-poplu Malti Wawċi. Naħseb li l-poplu Malti Wawċi bħala poplu solidari ħass il-bżonn li jgħin ukoll il-poplu tat-Turkija u s-Sirja fil-wiċċ ta' din it-traċedja u allura anke l-Partit Nazzjonalista permezz tad-Deputat Graziella Gallia u diversi kumitati sezzjonali b'kollaborazzjoni ma' Media Link Communications ukoll bil-programm ġimgħa b'ġimgħa ħassejna l-bżonn illi ninaqdu u nitolbu n-nies biex jagħtu għajnuna tagħhom il dawn in-nies fil-bżonn. U allura llum kien tawnu li llum ġejna nippreżentaw lit-Civil Protection id-donazzjonijiet li ġbarna ħalli jkunu jistgħu jmorru max-shipment ukoll ta' donazzjonijiet li tal-poplu Malti u Wawċi biex dawk affettwati b'dat terremot. Graziella Gallia, l-kellima tal-Partit Nazzjonalista tal-Volontarjat, qalet li l-inizjattiva bi sħab mal-programm ġimgħa b'ġimgħa bi produzzjoni ta' Lorraine Sultana irnexxielha tiġbor ammont tajjeb ta' oġġetti li se jkunu qed jgħinu lill-vittmi tat-terremot. Il-feedback kien tajjeb ħafna, ġbarna ammont ta' oġġetti fil-fatt li anka għandhom bżonn issa ovvjament il-bot minn xtutna u kien messaġġ sabiħ messaġġ li anka aħna il-Maltin ninaqdu flimkien bħala poplu wieħed sabiex anka ngħinu il dawk inqas fortunati minna. Intant il-Protezzjoni Ċivili spjegat ma' Net News li jeħtieġ aktar volontieri biex imorru f'Ħalfar bejn id-9 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija u jagħtu daqqatit biex dawn l-oġġetti jiġu preparati ħalli jitwasslu fil-postijiet fejn seħħ it-terremot.